Għal sen oħra ġiet imnedija l-NGO Assistance Scheme sabiex ikunu sostnuti l-ħidma u l-operat tal-għaqdiet volontarji li huma bbażati f'Għawdex. Din l-iskema li hija amministrata mill-Ministeru għal Għawdex hija ntiża sabiex il-Gvern fost l-oħrajn jassisti lil għaqdiet volontarji li jkunu se jimplementaw xi proġett jew avveniment jew ikunu se jwettqu xi inizjattiva b'risq l-komunità Awċija. L-għajnuna tingħata wkoll biex jissaħħaħ u jingħata sostenn lil volontarjat f'Għawdex. Għal din l-iskema qed tiġi allokata somma ta' 120,000 euro. L-ammont massimu ta' assistenza finanzjarja li tista' tingħata għal kull proposta huwa ta' 5,000 euro. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li din l-għajnuna hija sinjal ċar ieħor tal-fiduċja ta' dan il-Gvern fil-ħidma volontarja f'Għawdex u fil-persuni li jsawru l-għaqdiet u li jaħdmu bla qiegħda u mingħajr interessi. U qal li fis-snin preċedenti il-fondi allokati kienu ta' sostenn effettiv għas-settur tal-volontarjat sabiex il-ħidma ta' dawn l-għaqdiet baqgħet għaddejja. Kompla jgħid li dan is-settur huwa kontinwament għaddej bil-ħidma tiegħu, speċjalment fl-oqsma tas-servizzi u ta' appoġġ fis-soċjetà, u tenna li l-Gvern jibqa' kommess li jkompli jsostni lil dan is-settur. Din hija għajnuna diretta lill-NGOs tagħna sabiex nibqgħu nkomplu nkunu ta' sostenn anke lill-NGOs ġewwa l-Gżira ta' Għawdex u fl-aħħar mill-aħħar ukoll nkunu qegħdin nuru anke bħala Gvern ir-rikonoxximent tal-ħidma li jagħmlu mingħajr interessi.